Fit-tankijiet tal-istudios tar-Rinella bdiet tinġibed l-ikbar produzzjoni ta' Netflix f'Malta. Il-produzzjoni Taljana bl-isem Isola della Rose hija mibnija fuq storja vera li tmur lura għas-snin 60 meta l-inġinier Giorgio Rosa bena gżira fuq il-baħar ftit mili l barra mir-raħal ta' Rimini fl-Italja ta' kważi 400 metru. Is-set imbena kollu f'Malta u għall-ewwel darba se jintuża l-blue screen li permezz tiegħu jistgħu jsiru effetti viżwali li mhux possibbli jinħolqu fl-istudju. F'konferenza tal-aħbarijiet fir-Rinella, il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi tkellem dwar il-produzzjoni li se tħalli miljuni fl-ekonomija Maltija. Din hija produzzjoni mill-kumpanija famuża Netflix u hija l-ewwel produzzjoni kbira tagħhom ġewwa pajjiżna. Huwa film maħdum minn kru Taljan u kru Malti wkoll bi 360 ruħ li qed jaħdmu fuqu u li se jħallu f'pajjiżna ma' 3 miljun euro f'nefqa diretta fil-pajjiż. Il-Ministru Mizzi qal li bħalissa għaddejjin diskussjonijiet ma' Netflix dwar aktar produzzjonijiet li jistgħu jsiru b'kollaborazzjoni bejn il-Gvern Malti u l-kumpanija. Żied li l-Gvern irid jassigura li l-istudios fir-Rinella jirriflettu l-ħtiġijiet tal-futur. Dan għax il-producers tal-film ma jfittxux biss inċentivi fiskali, iżda wkoll faċilitajiet b'saħħithom. Dwar dan, il-Kummissarju għal-Films f'Malta Johan Grek qal li bħalissa għaddejjin diskussjonijiet biex pajjiżna jkollu l-ewwel soundstage biex jikkumplementa faċilitajiet li diġà għandna. Għaddejjin pjanijiet bħalissa biex nifinalizzaw l-istudji tagħna fuq soundstage li se jinbena fil-film studios biex bekk Malta mhux biss tibqa' magħrufa biss għal-locations jew għal-water tanks imma wkoll films producers jużaw is-soundstages tagħna biex ikomplu jiffilmjaw ġewwa Malta. Huwa maħsub li dan l-investiment kif ukoll l-inċentivi li ddaħlu f'Jannar li għadda se jkomplu jattiraw aktar produzzjonijiet kbar lejn pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.